Issa is-serb kien aktar ħani jew brikkun minn kull bima oħra tar-raba li l-Mulej Alla kien għamel. U qal lill-mara tassew li qal Alla biex ma tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien. U l-mara qalet lis-serb aħna nistgħu nieklu mill-frott tal-ġnien. Iżda mill-frott tas-siġra li hemm f'nofs il-ġnien Alla qal la tiklux minnu lanqas missuh li ma tmutux. U s-serb qal il-mara, le, żgur ma tmutux. Għax Alla jaf illi fil-jum li tieklu minnu għajnejkom jinfetħu u tkunu bħala Allat tarfu l-ġid u d-deni. U xin il-mara rat li s-siġra kienet tajba l-ikel u li kienet taxxaq fil-għajn u siġra ta' min jixtieqha biex wieħed isir għaref, ħadet minn frotta u kielet. U tagħtu koll il-żewġa li kien magħha u kiel. Alla inkariga lil Mosè biex jikteb l-ewwel 5 kotba tal-Bibja. Dak li l-missirijietna kienu jsejħulu il-Pentateuku. Ġifier 5 kotba. Il-Lut dari kienu u għadhom jirreferu għalih bħala it-Torah. It-Torah. Istruzzjoni jew tagħlim. Il-liġi tal-Alla. Okay? U l-isem Ġenesi ġejja minn kelma Griega li tfisser bidu. Allura huwa titlu adattat ħafna il għaliex f'dan il-ktieb se naraw il-bidu tal-univers, ta' kull ma jeżisti, tad-dinja tagħna l-bnedmin, tad-dnub, tal-weda, tal-fidwa li Alla għamel mill-bidu, naraw il-bidu tal-familja għaliex Alla jrid familji. Taċ-ċiviltà, tal-lingwi, tal-ġnus kif bdew jinfirxu mal-art kollha u partikolarment ta' Iżrael. Il-ktieb jinqasam f'żewġ partijiet. Kapitlu 1 sa 11 fejn jitkellem dwar Alla u d-dinja kollha, mbagħad minn kapitlu 12 sa 50 Alla u Abram u d-dixxendenti tiegħu. Il-ktieb jiftaħ titngħidilkom bl-Ebrajk bil-lingwa li kiteba Mosè għaliex hija sabiħa ħafna. Anke f'tismagħha Bereshit bara Elohim et ħaxamayim ve'et ha'eretz. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Dak huwa l-pedament tal-fidi tagħna. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Ħolqien mix-xejn bil-kmand sovran tiegħu Alla oġbu li joħloq dan il-kosmos u partikolarment din id-dinja tagħna bir-rieda sovrana tiegħu. U Alla ddikjara il-ħolqien tiegħu tajjeb ħafna. U hekk iridu nħarsu lejh aħna. Il-ħolqien huwa tajjeb ħafna. Mill-kaos naraw fl-ewwel kapitlu kif Alla joħroġ l-ordni u l-ġmiel. Mid-dlam joħroġ id-dawl. Isawwar dinja fejn il-ħajja tista' tifjorixxi. U llum l-astronomi ħsibhom biex ifittxu ħajja fuq pjaneti oħra, deċiżivament hawnhekk nafu żgur ħajja komplessa u varjata illi sawwara Alla. Kemm dan biex għamel dax-xogħol kollu 6 ijiem. 6 ijiem. U ma nsibu ebda raġuni valida għala dak is-6 ijiem nistgħu ngħidu li huma 6 perjodi twal ta' miljuni ta' snin. Jekk tagħmel hekk, ma naħsibx tkun qed tirrispetta il-rapport li Mosè jagħtina kif Alla kemm dan biex Alla ħalaq l-ħolq. Però hemm il-kwistjoni kemm ilu ħalaq l-univers Alla, kemm ilu. Jekk inqisu l-żewġ ġenealoġiji li hemm fil-bidu tal-ktieb, u ngħidu li f'dawk il-ġenealoġiji m'hemmx gaps, ġifieri m'hemmx qed jaqbes il-ħadd l-awtur, se tagħmilha se ta' m'għamilix. Mattew, pereżempju fil-ġenealoġija tiegħu, il-ġenealoġija ta' Ġesu qabeż nies. Issa ma nafux f'dawn tal-Ġenesi hemmx maqbużin. Però jekk m'hemmx maqbużin, id-dinja tagħna ilha maħluqa 6000 sena. Hemm min jgħid li iżjed. Daqsxejn ilu fiżjed, ma jimpurtax, mhux ħanġieldu fuq hekk.
Il-Bibja ma tagħmilx ċara, però żgur mhijiex miljuni ta' snin, għax altrimenti b'dawk il-miljuni ta' snin qegħdin ngħidu l-Alla ma nix nambuh għax kollox sar b'kombinazzjoni. Le, fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Alla sawwar il-bniedem ukoll, allura għandna razza waħda, illum hemm is-suwed u s-sofor u l-bojot, razza waħda Alla ħalaq. Dak li naraw illum huma żviluppi fil-fost l-umanità. Alla ħalaq il-bniedem fuq ix-xbija tiegħu. Fl-immaġni ta' ħalaqhom, raġel u mara ħalaqhom. Meta naraw il-xulxin qegħdin naraw stampa ta' Alla, maħluqin fuq ix-xbija tiegħu. Għandna din l-idea li għandha x'taqsam mal-iskop tal-eżistenza tagħna. Li nirriflettu il-karattru ta' Alla. Il-bniedem huwa maħtur biex ikun ir-rappreżentattiv ta' Alla fuq l-art, biex naħkmu għan-nom tiegħu, appuntu biex niżvolġu l-potenzjal fid-dinja. Alla jberikom lill-Adam u lill-Eva, li aħna nemnu ċertament kif għamel l-Apostlu Pawlu u Ġesu u l-Apostli l-oħra li dawn kienu persuni storiċi, maħluqin direttament minn Alla. Imbagħad aħna l-bqija tal-bnedmin ħriġna minn ġufomna. L-ewwel tnejn maħluqin direttament minn Alla. Alla berikom u jagħtihom dan l-ambjent ideali ġnien fejn jistgħu jibdew jeżerċitaw id-dominju tajjeb tagħhom. U jagħtihom ukoll għażla. Alla ħalaq il-bniedem bil-rieda ħielsa illi jista' jkompli jobdieħ u jista' jekk irid ma jkomplix jobdieħ. Il-siġra tat-tarif tat-tajb u l-ħażin kienet appuntu tissimbolizza din dal-potenzjal fihom. Sissa Alla ddefinixxa x'inhu tajjeb u ħażin. Għamel il-ħolqien u qal huwa tajjeb. U lill-kreaturi tiegħu Adam u Eva jagħtihom id-dinjità u l-libertà tal-għażla. Se jafdaw il-Alla biex imexxihom u jaħdmu taħtu u fismu. Alla għamel il-frontiera bejn x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Però l-bniedem seta' jgħid jien ħad iddeċiedi x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. U infatti hekk għamel. Infatti hekk għamel. F'dak il-mument kruċjali meta kien mġarrab mix-xitan, is-serb, il-xitan qiegħda bis-serb biex ħajjar il-leva u webbilha tikser il-kmand dirett Alla, u allura nafu x'ġara, nafu li f'dan l-ambjent idilliku. Tfaċċa s-serb, bibi ma tispjegalniex għalissa il-komplikazzjonijiet kollha, però naraw li s-serb huwa ħlejqa avversiva għal Alla u qed jaħdem kontri għandu l-verżjoni tiegħu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin u x'inhija r-realtà. U allura jibda biex jinjetta dubju f'moħħ l-ewwel ġenituri tagħna. Ħajjarhom isiru bħal Alla, jekk tieklu isiru bħal Alla għalihom. Meta ironikament kienu diġà bħal Alla, għax Alla ħalaqhom fuq xbija tiegħu. Vera ironika din. Ix-xitan ħajru biex jisiru ħaġa diġà kienu bħal Alla. Il-konsegwenzi huma traġiċi. Il-twissija ta' Alla qalilhom dakinhar li intom tieklu minna żgur li tmutu. Dik it-twissija tinqaleb f'ġudizzju. L-ewwel koppja Adam u Eva jirrealizzaw illi huma vulnerabbli. Jistħu minn xulxin, jinħbew fis-siġar u mhumiex kapaċi jafdaw il-xulxin aktar. Għar minn hekk l-intimità bejn Alla u il-ħlejjaq tiegħu Adam u Eva dik tinqata. Tidħol taħbila sħiħa, jitilfu l-innoċenza tagħhom, jilagħbu noli mal-Alla. Alla sa nsejteb fejn int? U Adam jgħidlu bżajt minnek għax smajt il-ħoss tiegħek u inħbejt. Kollox inqaleb sotto sopra, jibdew waħlu f'xulxin. Adam waħħal falla xtajtni l-mara li waqqatni. Il-mara twaħħal fis-serb u ħadd mu kapaċi iktar jerfa' r-responsabilità tiegħu. Alla pronunzja l-ħaq tiegħu fuq is-serb. Allu illi il-żerrija tal-mara daqsxejn enigmatika din.
iż-żerrija tal-mara, aħna nħobbu ngħidu n-nisel tal-mara, għad jisħaqlek rasek. Is-serb dakinhar ħareġ rebbieħ immalla wiet illi r-rebħa finali, r-rebħa ultima hija tiegħu. Is-serb għad ikun disfattist. Alla pronunzja l-ħaq ukoll fuq ir-raġel illi bih daħal id-dnub fid-dinja fuq il-mara u l-art tajba li Alla ħalaq. Alla kellu jisħita misħuta tkun l-art minħabba fik. Il-bniedem bħala ribellus kontra Alla issa kellu jgħix fuq art misħuta. Frattant minn dakinhar stess il-grazzja tal-Alla tibda tibrilla. Il-grazzja tal-Alla tibda tidher. Flok jabbandunhom u flok ma jqridhom iwedhom ħelsien. Iwedhom ħelsien illi għada pitada Alla kellu jibgħat Salvatur. Frattant il-konsegwenzi tal-waqa tagħhom aħna nitkellmu dwar il-waqa fid-dnub. Aħna konna f'Adam, ħriġna minnu u allura waqajna miegħu fid-dnub. Il-konsegwenzi għadna nħossuhom sal-lum. Konsegwenzi mhumiex imħassra fid-dar naħseb ta' kollha kemm aħna hemm il-konflitti u t-tilwim. Fid-dar tagħna, fuq ix-xogħol tagħna hemm il-frustrazzjoni, hemm l-ġagbinar. Tafu x'qed nitkellem. Omorna se jkun immarkat bali u bid-tbatija. Mart illi jattakkana l-Adam Alla jgħidu blara ta' wiċċek tiekol il-ħobs. Alla ta' l-bniedem biex jaħdem u jkun kuntent fil-ħidma tiegħu dak l-istess xogħol issa nqaleb fid-tbatija għal bniedem u ġieħ u finalment mewt. Alla qallu int trapp u lejn it-trapp terġa' tmur. Kollox minħabba l-fatt illi Adam kiser il-patt. Amos, il-profeta Amos, jgħid u huma bħal Adam kisru l-patt. Ġifieri jekk taqra l-istorja fil-Ġenesi, il-kelma patt ma tissemmiex, imma ċertament fil-bidu Alla għamel patt ma' Adam. Jekk tobdini imbirkek u tgħix, jekk ma tobdinix tmut. Hekk allura nistgħu nifhmu l-ġrajja tal-umanità. Nistgħu nifhmu aħjar min aħna, x'qegħdin nagħmlu hawn, x'ġralna. Biex sallum il-ġurnata taw il-konflitti, il-gwerer, l-inġustizzja fid-dinja. Jekk morru lura għal raġuni, għal kawża ta' kollu, l-ġenituri tagħna irribellaw kontra l-ħalliq twajjeb tagħna. Allura l-bniedem mimli potenzjal u għandna potenzjal. Frattant, dak il-potenzjal ħafna drabi nesprimuh f'avversità kontra Alla. F'għadwa kontra Alla. U naraw allura din il-bellija matul il-ktib tal-Ġenesi. Naraw din il-bellija issa li qiegħda tobrom. Titfanna, titwessa. L-istejjer li jirrakkontalna, stejjer għal darborħana stejjer storiċi. Ġraw ta' vera, mhumiex leġendi, mhumiex ħrejjef, huma fatti storiċi. L-awtur Mosè jagħżilhom biex jurina kemm id-dnub xiġib aktar dnub. L-istorja bikrija ta' Kajin illi jgħir, jobot u jippjana biex joqtol lil min? Lill-istess ħuħ, inkredibbli. Alla jwissieħ dwar it-tentazzjoni li beda jħoss dawk is-sentimenti kontra ħuħ. Frattant Kajin xorta waħda jagħmel fattieħ. Kajin imbagħad aktar tard jibni l-ewwel belt illi fiha t-tiranija, il-vjolenza u l-oppressjoni jiddominaw. Aktar tard Lamek, jissemma Lamek illi dana ma jimpurtax minn Alla dwar il-mudell ta' żwieġ. Raġel wieħed ma mara waħda sakemm il-mewt tifridhom. Le, Lamek jieħu żewġ nisa.
u jiftaħar b'da, jiftaħar ukoll bil-vendetta illi hu għandu l-jett li jivvendika ruħu minn ħaddieħor jippattija il-bniedem illi qiegħed mhux biss jidneb imma qed jiftaħar bid-dnub. Jiftaħar bid-dnub. Mbagħad għandna l-ġrajja enigmatika dwar l-uliet Alla li jitħaltu mal-bniet tal-bnedmin. Issa din l-interpretazzjoni daqsxejn mhux ħanqogħdu nitlu fiha, m'għandniex ċans. Però x'jiġri minn dan it-taħlit joħorġu razza ta' ġiganti. U nafu, llum mill-arkeoloġija nafu li l-ġiganti anke sa' żmien David iġġieled kontra ġiganti li kien fih jekk niftakar sewa xi 11 pietoli. Gulija. Il-ġiganti li dawn jispeċjalizzaw fil-vjolenza u fil-korruzzjoni. Tant li fil-Ġenesi 6 vers 5 jgħidilna u Alla ra li l-ħażen tal-bniedem kien kbir fuq l-art. Alla ħalaq dinja perfetta, sabiħa, ammirevoli u ddikjarata ħajba ħafna u issa il-ħażen tal-bniedem kien kbir fuq l-art u kull xewqa tal-ħsibiet ta' qalbu kienu dejjem ħażen biss. Dinja id-dijanjosi li Alla jagħti dwarna l-bnedmin. Talċi ma dak kien żmien ikra, le. Dan u aħna l-bnedmin imħollin weħidna kapaċi nagħmlu biss ħasen. U Alla jiddispjaċih dil-qagħda u infatti iħabbar ġudizzju 120 sena qabel ma bagħtu d-dilluvju. Id-dilluvju kif huwa rrakkuntat minn Ġenesi 6 sa 9 ripetutament jgħidilna li kien globali. Id-dinja kollha kienet miksija. Sallum il-ġurnata 3/4 tal-globu tagħna għadu mikseb l-ilma u tajt li ma kienx hemm dilluvju universali. Ġudizzju ta' Alla li kellu jiknes id-dinja, jaħsel id-dinja mill-korruzzjoni umana li l-bniedem ġab fuqha. Frattant naqraw illi Noè sab favur f'għajnejn Alla. Sabiħa din. Noè sab grazzja f'għajnejn il-mulej u Alla jikkommissjonah bħala Adam ġdid. Infatti, fl-ittra l-Ebrej naqraw dwar Noè fejn jgħidilna illi bil-fidi Noè u dinja tema rikorrenti fil-ktieb tal-Ġenesi. Il-bniedem u ħażin pero hemm nies illi għax jafdaw f'Alla, moti għal grazzi biex jafdaw f'Alla, tajjeb, jagħmlu ħwejjeġ kbar. Bil-fidi, Noè marraf minn Alla fuq ħwejjeġ li kienu għadhom ma derux, għax id-dilluvju kien għadu ma ġiex. Imqanqal mill-biża lesta arka biex isalva l-daru u li bija kundanna d-dinja u sar werriet tal-ġustizzja li tiġi bil-fidi. Ġifieri qed jgħidilna li Noè sar sewwa Alla permezz tal-fidi tiegħu fih. Noè għafda f'Alla, segwa l-istruzzjonijiet li taħ biex isalva lilu nnifsu u l-familtu u l-annimali kollha miegħu fl-arka. Frattant Noè jiddiżappunta wkoll. Bniedem ta' fidi tant kbira, wara d-dilluvju, wara kien ilhom sena fl-arka, u ħareġ u beda jiżra u jħawwel għalqa ta' dwieli u siker bil-nbit. Hija storja tal-mistħija, l-umanità terġa' tikxef bil-mod il-mod in-natura ribelluża tagħha. Naqraw il-ġrajja taż-żiggurat f'Babel. Għana jidulu it-torri ta' Babel, ma kien ziggurat. Naf kif kien illum il-ġurnata li din kienet wirja ta' arroganza. U infatti dal-piramidi mhumiex biss fl-Eġittu, ma fis-Sudan u mad-dinja kollha. Għaw dawn il-binjiet illi jisom bihom il-bniedem jiftaħar kemm kapaċi jagħmel. Wirja ta' arroganza, ta' gburija, ta' awtonomija. Infatti il-pjan tagħhom kien nagħmlu isem għalina nfusna qalu. Iridu nagħmlu isem għalina nfusna. Ninaqdu flimkien.
U allura bħalma Alla keċċa l-Adam mill-ġnien, issa iferrex il-bniedem. Kważi jisforza l-bniedem biex jinfirex mal-art kollha. Il-bniedem għaridu nibqgħu nagħmlu issa malina nfusna Alla ferrixhom. U minn hawnhekk bdew il-lingwi Ingliż, Malti, Franċiż, Taljan. Illi ġibulna ħafna problemi għax ma nifmux il-xulxin, appuntu Alla rrid irażżan l-arroganza tal-bniedem. Matul il-ktieb nibqgħu nsibu stejjer ta' ipokrezija, gideb, immoralità sfaċċata, ġelożija, prostituzzjoni, poligamija, idolatrija, favoritizmu, sfruttament, vendetta. Tebba meta kont għadni żagħżugħ, kont Kristjan tal-bidu. U kont nitkellem ma' tfajla niftakar. U għattila jena jħobb naqra l-Bibja, għattila għalt li xaħru kaza għalik. Għattila għala. Għalt li l-Bibja fija stejjer mill-aktar skandalużi. U veru. Fija stejjer li mux tajjeb taqrom l-tfal. Mux tajjeb taqrom l-tfal. Illi juruna id-depravità tagħna. Juruna kemm verament aħna nies imħassra qudiem Alla. Imħassra fil-qalb u fl-emil. Stejjer illi tambru fuq l-istess tema. Il-bniedem lest jobdi lill-Alla u l-Ġenesi kull darba jurina le, mhuwiex lest illi jobdi lill-Alla. Le, u għaddeċis li jagħmel fattieħ. U allura dawn il-ġrajiet kollha naqraw dwarhom jinsistu li qegħdin ngħixu f'dinja li Alla ħalqa tajba, imma aħna rridu kontinwament inħażnuha id-dinja. Inħażnuha. Ninsabu f'din is-sensiela ta' ġenerazzjonijiet u l-kol kemm aħna tajċi mhux bħal ħadd ieħor. Il-kol kemm aħna umanità waħda. Il-kol kemm aħna nikkontribwixxu biex nawġu ir-relazzjoni ta' bejnietna, ir-relazzjoni tagħna malla, konflitti, gwerer, violenza, stupru tal-art, mewt. Din is-sitwazzjoni tagħna. Imma hemm tama. Hemm tama. U dina għandha ġielna mhux biex nitbismu imma noqomsu bil-ferħ. Alla ma abbandunax il-bniedem. Din it-tama hija iffokata fuq dan il-vittorjuż miġruħ. Is-serb kellu jaħbad għal arqubu. Imma dan il-vittorjuż imħabbar lil Adam u Eva kellu jaffeċ ras is-serb. Ir-rebħa finali hija tiegħu. Minkejja id-depravità tagħna l-bnedmin, minkejja l-ħażen tagħna, Alla huwa u jibqa' determinat li jberikna. Jibqa' determinat illi jeħles id-dinja għaliex dan huwa l-pjan etern mibdi u qed jitkompla u iva qatt jitwassal sa tmiem. X'għamel Alla biex attwalment jintroduċi u jsarraf din it-tama li tagħna fil-bidu? Kif kellu jwettaq il-pjan tiegħu għal ħelsin tagħna? Xi ħaġa stramba ħafna. Alla jagħżel bniedem pagan minn Ur tal-Kaldej u jgħidlu oħroġ minn artek u minn pajjiżek, minn familtek u mur fart li ħanurik. Tal-bniedem kien jismu Abram. Meta Alla sejjaħlu kellu diġà 75 sena. Għallu biex jinqata' minn pajjiżu li kien pajjiż ċivilizzat bil-kumditajiet kollha llum nafu bl-arkeoloġija. X'kien hemm fil-Mesopotamja 4000 sen ilu. U jaqala minn pajjiżu u jmur f'dil art li se jurih. U Abram tela ma kellux idea fejn ħajjieħdu Alla. Imma bil-fidi, ma nitaraw bil-fidi kull darba qed jafda lill-Alla. U Alla jagħtih wieda biex jinkoraġġih jagħtih wieda. Nagħmlek ġens kbir u mbirkek u nagħmel ismek kbir u int tkun barka. Kien hemm problema waħda però. Abram kien diġà xieħ u martu kienet sterili. Ma setax kollha tfal. Infatti, Abram kellu jistenna sakemm kellu kważi 100 sena qabel ma twielet l-ewwel wild tiegħu Iżak. Però Alla qallu anke wara li nfiret minn Malott in-neputi tiegħu għax kienu r-raja ta' xulxin qed jiġġieldu bejniethom
و ابراهيم قال له عازل انت فين حتموت؟ هيك تمر لندنا هاي النجبه لندنا باش ما نجلدوش بينيتنا. ورا الانفردوا قال له كلمه لابراهيم قال له لي لك سنات دلارت. انت لقيت تشاد بحالسا انت المنسوات لي لك سنات دلارت. بيرو ابراهيم ايش فرستير فيها ومات مناير كله بس اشترى بس علقه بار فين يدفن المرتو ساره. البقيه الويدة تالا بقت ما تسرفتش ما يفسش مش هتتصرف. الله يبيركوا لابرام بحال ما بيرك اوريجينالمنت للادم ويكتر نسله للوم نفوخ اسرائيل. اللوت خرجوا من دان احنا نسوي الباترياركا ابرام مسير الفديلي. احنا هارسوا لابرام ونايدو بحال ما ابرام فدفع الله في الويدة تياو احنا وكل نفداو في الويدة اللي احنا مروا عن جسو نركروا ليه بالفيدي الله تبلها يحفرنا ويلقانا في حدانه. بنسلوا يتبيركوا الجنوس كلها الارض. بالنسبه لابرام يتبيركوا الجنوس كلها الارض. عليك البقيه تاع البيبيا هي كونشنتراتا فوق البوبو تاع اسرائيل. عندك التسمنت القديم كله والتسمنت الجديد عندكم تكونوا تعرفوا مكتوب وكل من لوط. ناس لوط. البيبيا هي كتاب لودي كلها كمي. الله دخل لنا الجنتيلي باش نسيهبوا في الباتيات تاعهم. بيرو الله من بكري خدم برماتس تالوت. جاسوس عن سترة للسامريتانا يدلها السالفاتسيوني جاية من عند اللوت. اوكي؟ الله تا الوادي ليلهم. فرتانت إسرائيل فلا. اقرا التسمية القديم كله وتعرى دسفتة واحدة ورا الأخرى. كل ضربة البوبل يقف لدولاترية. الله ايفنتوالمنت بدا يتكلم دوار إسرائيل جديد. إسرائيل جديد بالموت الموت نبداو نصيروا نعرفوا اللي دان إسرائيل جديد هو يسوع كريستو. اللي تابلها انبات بيخ يصرفوا الوادي تاعنا. البقية الكتاب من ابرام القدام يسegwi الستوريا appunto تا ابرام إسحاق وجاكوب الباترياركي اللي بيوم الله تا وتنا كامل ضربه الوادي تياو. الوادي بالبات دينا نشتيقكم لتبرتساوا متى تقراوا الكتاب تاع الجينيسي تراو كيف الله كل ضربه يسمي البات تياي ميك ابرام. الله يخدم يترتى معنا برمتس تاع البات. وفينالمنت انبعد في الاخر كابيتلي انا الستوريا تاع جوزيبي ستوريا اللي الشبح تاع جوزيبي مع يسوع كريستو ما تستاش تمسياخ. جوزيبي مبعود من هوتو وفرتان تكون السالفاتور تاعهم. متى انبعتوا الاكس فوق البايس الهليس والبروفديتور تاع نيسو ستاس. في الباترياركي وفوليت جاكوب اللي علاش عندك ابرام اللي كان له لزاك إزاك كان له تومين جاكوب وزاو وجاكوب كان له 12 الطفل كان له طفلة وكل اسمها دينا اللي نراهم داون ريبيتوتامنت فالو ريبيتوتامنت ما يعجبوش الله وفرتان تالا انتربط معهم الديترميناسيوني تالا اللي يوري الجرازيا تياو الله اللي يبقى فديل على الوادي تياو. واللورا نراو l'autorità divina الله اللي عنده اليات فوقنا عنده اليات يعيدلنا كيف نمشي قدامه. والريبليون يومانا الله يعيدلنا امشي هيك وهنا نايت ين هنعمل فتيه. دي ده الكونفليكت نراو هين كله في الكتاب تاع الجينيسي. فرتانت الله يبقى يترتى معنا كيف قلت لكم نحبها البات انتجرالي الكوفننت. البات الاول مع ادم كسره واللو رجع بالموت. امبات رجع من البات تيخر مع نوح قال له نستبلشي البات تياي مياك اكتر مش تكون مقروده على الحياه كلها بالمية تاع دلوفيو تزيد مش هيكون عند دلوفيو باش يقرت الارض. اللوم دلوفيا تعمل في الانديان يسموها حفنا دلوفي.
Għalhekk nemnu li d-Dilluvju fi żmien Noe kien universali. Għax Alla qal ma neqritx aktar l-art bid-Dilluvju. Alla aktar tard jagħmel dal-patt ma' Abram, hemm din l-istorja ħelwa fejn Abram raqat u wara li prepara s-sakrifiċċju kollox fuq l-artal u Alla għadda mill-nofs l-annimali f'għamla ta' fjamma taqbad, Abram kien rieqet u Alla jwedu il-wedi tiegħu u jagħtih il-patt ta' ċirkonċiżjoni. Minn dakinhar Alla qallu int u liedek u l-sira tiegħek u dawk kollha f'darek għandu ċirkonċiżjoni bħala elm, bħala sinjal li intom tappartienu għalija. U Alla qallu dakinhar se nżomm il-patt tiegħi bejn u bejnek u għal nislek warajk tul il-ġenerazzjonijiet bħala patt dejjemi. Dal-patt aħna għandna x'naqsmu miegħu. Huwa patt dejjemi biex inkun Alla tiegħek u ta' nislek warajk. Din hija l-barka fundamentali li Alla iberikna bija. Isir Alla tagħna, ma jibqax aħna għadu tiegħu u frustiera lina. Inkun Alla tiegħek u ta' nislek warajk. Xi ħaġa li l-Bibja tibqa' tirrepetija sakemm tissemma l-aħħar darba fl-aħħar kapitlu tar-Rivelazzjoni. Din hija il-katina tad-deb illi tagħti unità l-Bibja kollha. Il-weda illi Alla ikun Alla tagħna u aħna nkunu il-poplu tiegħu. L-istess patt li Alla għamel ma' Abram jikkonfermah ma' Iżak u wkoll itennieh u jiżviluppah ukoll aktar ma' Ġakob. Tantu hekk, illi wara li jinżlu fl-Eġittu minħabba dak l-aks ta' 7 snin tiftakruh u jgħaddu 400 sena, imbagħad Alla jidher il-Mosè fis-siġra taqbad fix-xari. U fl-Esodu 2 vers 27 naqraw Alla sema il-karba tagħhom u ftakar fil-patt tiegħu ma' Abram, ma' Iżak u ma' Ġakob. Għaddew 400 sena u Alla issa wasal biex attwalment jatwa iġib fis-seħħ il-weda tiegħu. U allura bagħat il-Mosè biex jeħlishom mill-Eġittu. L-istess anke Zakkarija fl-anja tiegħu jgħidilna illi Alla jagħmel il-ħnina mwieda lil missirietna qed isemmi għalwa mill-antik Abram, Iżak, Ġakob u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu għal darb'oħra. Jiftakar fil-patt qaddis tiegħu il-ħalfa li ħalef il-Abram missierna li jagħtina li meħlusin minn idejn l-edewa tagħna u min huma l-edewa tagħna, is-serb speċjalment. Ix-xitan. Meħlusin minn idejn l-edewa tagħna naqduh bla biża fil-qdusija u l-ħaq qudiemu il-jiem kollha ta' ħajjitna. Alla għandu pjan tajjeb għal mażulin tiegħu. Il-ħażen ċertament huwa lampanti matul l-istorja. Imqar Abram li Alla jsejjaħlu il-ħabib tiegħi, immaġinaw, il-ħabib tiegħi. X'naraw l-Abram jagħmel? Jikdeb dwar martu mhux darba biex isalva ġildu, darbtejn. F'żewġ okkażjonijiet differenti, jiżni ma' Hagar tgħidlu li imma dikka kienet użanza ta' iż-żmien kien setgħu jagħmluha, imma kienet żena, kienet immoralità u Alla m'oġbitux dik il-ħaġa. U frattant ukoll narawh li meta Alla ikkmandah biex joffri l-ibnu Iżak bħala sakrifiċċju, Abram obda. Bil-fidi obda. U naraw ukoll kif għex bħala pellegrin. Meta faċilment seta' jmur lura lejn pajjiżu jgħix fil-kumdità. Il-fidi f'dawn in-nies tibrilla wkoll. Ġakob imbagħad, in-neputi tiegħu allura, Ġakob ismu jfisser arrieq, ingannatur. Jinganna lill-missieru Iżak meta jidħol għandu biex jilaba ta' pasiħu Eżaw u jisraqlu l-primoġenitura. Iżak kibirek lilu flok il-ħuħ u rnexxielu. Pero ħuħ tant jadab u jizbel għalih illa ħalef li jitjoqtlu. Tant ommu fżatu għal-tluħuk qed jippjana biex joqtlok. Mur għand sijuk fil-Mesopotamja, Laban. U Ġakob kelli jaħrab minn familtu stess. Wara li seraq il-primoġenitura minn għand ħuħ Eżaw,
U meta allura mar fil-Mesopotamja iltaqa mal-kuġina tiegħu Rakela li kienet gustusa, kienet ċebba żbejħa, u oħta ikbar minna Lija illi kienet hekk u hekk. U illi min taħsbu li Jacob ħab lil Rakela. Love at first sight, u lill-missier għallu ħanibqa' naħdimlek. Għallu għajdli kif ħan irranġaw, għax issa l-għadin nejxu fl-imkien. U Ġakob ħata l-opportunità għallu nservik 7 snin ma battini l-Rakela bħala marti. U waslu 7 snin. U għamlu dan il-festa ta' t-tieġ. U bil-lejl daħal fit-tinda tijaw biex allura għawdi mill-privileġġi tijaw ta' żwieġ u l-għada fil-ħodu, lo and behold, isib illi fis-sodda miegħu kellu lil Lija. U marat missiera għalli l-għada xħawat. Għallu ma mhix id-drawa tagħna li nżewġu żgħira qabel il-kbira, qed tifhem. U inganna b'missieru u bħuħ u tzjuħ inganna lilu. Din hija l-ġraj tal-umanità l-aħwa. Inti taħseb ħadd tagħmel il-ħażen u ħadd approfitta ruħek minnu u jispiċċa ħaddieħor jingannak. Dawn l-intriċċi li daħal fihom Ġakob. La darba mbagħad mar Lija kellu jiżżewwiġha, iservi 7 snin oħra, tajjeb kull darba tziju qed jisfruttaħ. Spiċċa flok mara waħda bit-tnejn. Imma meta waħda minnhom ma setax ikollha tfal Rakela, tajjeb, għaltu idħol mal-qaddejja tiegħi ħalli jkolli tfal permezz tagħha. Qed tifhem. L-oħra xirrat hekk, riedet iżjed tfal bagħtet il-qaddejja tagħha, spiċċa beba nisa. Beba nisa. Kont illu jgħidulna intom fil-Bibja kienu jiżżewġu bil-poligamija u hekk, appuntu dan li qegħdin ngħidu. Il-bniedem huwa ħażin. Il-bniedem jaf x'inhi r-rieda tal-Alla u xorta jibqa' jaffeċ. U Alla xorta jibqa' jħobb lil tiegħu. Jibqa' jħobb lil tiegħu. Dana Ġakob wara għadta ħafna snin fil-Mesopotamja, xirra li tziju kien qiegħed kull darba jisolħu u jibdel ftehim għal 10 darbiet qallu bdilt il-ftehim miegħek. Iddeċida li mullura lejn il-Kanan, lejn pajjiżu. U x'imkien kważi wasal għandna dik l-istorja fejn issara mal-anġlu. Issara ma' dan l-anġlu illi Ġakob dejlu għajdli x'ismek. U għallu għalfejn tkun taf ismi. U Ġakob l-anġlu għallu tlaqni issa għax wasal biex jisbaħ. Ġakob għallu ma nitilqekx qabel tberkni. Ġakob kien bniedem ħażin, però rrid il-barka. Kien jemmen falla. Rrid il-barka. Ma nitilqekx qabel tberkni. U Alla jonora id-determinazzjoni ta' dan il-bniedem u jgħaddi l-barka li kien tal-Abram u l-Iżak jgħaddija għal fuqu. Ta' kienar ukoll jibdillu ismu minn Ġakob għarriq isemmih Jizrael. Aħna ħobbu ngħidu Jizrael. Ġifieri jissara Malla bħal Malti din. Jissara Malla. Għax aħna ngħidu Alla l-istess ħaġa l-istess kalma. Għamiet forsi jismu ifisser prinċep Malla, imma naħseb aktar probabbli ifisser jissara Malla. Ġakob imbagħad għandu din il-familja, familja kif għattilkom ta' 12 tifel, u kellu dan il-figatel jismu Giuseppi, kellu l-favorit tiegħu. Din oħra aħna nafu li uliedna għandna ħobbuhom ugwalment u l-istess. Però din xi ħaġa tiġri illi nifissaw l-affezzjoni tagħna fuq dat-tifel u l-oħrajn nittraskurawhom. Dana jonorah b'kowt b'ħafna lwien, dan huwa l-għaxqa ta' qalbi tat-tifel. U Giuseppe meta kien għadu
ġuvnot jirrakkontalhom ħolm lil-Ħutu u jgħidulhom ara kellha qatta żara u intom kellkom l-qatta tagħkom, però l-qatta tagħkom inġabru madwari u mielu qudiemi u bdew jgħidu xiex jaqgħu ħadd gverna fuqna, ħadd ħassaltan fuqna inti u bdew jgħiru għalih. Qed tifhem? U anke missieru kellu jċanfru. X'inhu dan li qed nisma' minn għandek? Iva, l-10 Ħutu jgħiru għalih u jispiċċaw jitfaħ ġo bir bla ilma, darba minnhom jaraw karwana tal-Midjanina għaddejja niżla l-Eġittu u qalu din l-opportunità tagħna. Flok noqtluh imbijaw ħilsir, għarax kattiverija. Imbijaw ħilsir fl-Eġittu, frattant naraw il-providenza tal-Alla li kienet tigverna fuq kollox anke fuq il-ħażen tagħna l-bnedmin. Lit tal-Alla kienet miegħu. Kemm il-darba fl-istorja naqraw Alla kien miegħu fl-Eġittu, kien miegħu. Giuseppe jikseb impjieg prestiġjuż fid-dar ta' Potifar li kien uffiċjali mlaħħaq tal-Farawn. Mart Potifar riedet tkun imqarba miegħu. Tifhem, Giuseppe għalila ara, żewġek ħalli l-dar kollha taħt idejja. Lilek biss ma tagħnix. Għalla kif nista' nagħmel dal-ħażen u nidneb kontra Alla. Meta rat illi ma jridx, għamlitlu frame up u spiċċa l-ħabs. Naraw l-inġustizzja u x'vera. Fil-ħabs Giuseppe darba iltaqa' ma' żewġ għaddejja tal-Farawn illi l-Farawn kien għada b'kontrihom u dawn qalulu kellna ħolma dal-lejl. Irrakkontaw ili. U fissirielhom qallu lilek il-Farawn se jirrestawrak lura għall-impjieg tiegħek u lilek se jdendlek. Se joqtlok. U hekk ġara. Wara ħafna żmien meta il-Farawn beda joħlom dwar dawn il-baqar nexfin u l-baqar smien u għal mista jfissir li dawn dal-ħolm. U dana l-uffiċċja qallu niftakar meta kont il-ħabs. Kien hemm wieħed ifissir li l-ħolma u hekk ġara ibagħtu għalih. U Giuseppe der quddiem il-Farawn u fissirlu l-ħolma u Farawn qal nistgħu nsibu raġel aktar għaref minn da li qiegħed iwissina dwar se jiġri u laħqu prattikament il-Prim Ministru tal-pajjiż. Min il-sir il-ħadd ma jaf bih Alla jollih bħala l-Prim Ministru tal-Eġittu. U bekk jispiċċa biex isalva lill-Eġittu u l-familtu mill-mewt. Għaliex imbagħad fil-Kanan missieru Ġakob lill-ulidu għalilhom isma' qegħdin mutu bil-ġuħ. Jiena smajt li hemm il-qamħ fl-Eġittu, morru sal-Eġittu u ġibu l-qamħ biex ma mutux. L-ewwel żjara tagħhom ma rfuhx. It-tieni żjara tagħhom imbagħad qalilhom isma' qalilhom jien Giuseppe, tistgħu timmaġinaw kif baqgħu wara ħafna snin minn għalihom ħelsu minnu. Jidru quddiemu. Iva, naraw kull darba il-disfatta umana hija milquha mill-fedeltà tal-Alla. Il-fedeltà tal-Alla. Infatti il-ktieb jispiċċa b'mod brillanti ħafna fejn għal darbtejn Giuseppe jgħid il-Ħutu intom pjanajtu dan għal ħażen. Iwa, kellkom intenzjoni ħażina meta bettuni fl-Eġittu. Imma Alla pjanaha tajjeb biex isalva ħafna ħajjiet. Ola mill-ħażen tagħna hemm il-providenza u l-pjan tajjeb tal-Alla. Difatti il-tema fundamentali tal-ktieb jekk hemm xi ħaġa li tiġri matul il-ktieb kollu hija proprjament din. Il-bniedem jibqa' jaffeċ f'ħażen stinat iżda Alla mhux se jaqta' Jiesu minn l-bnedmin. Dak huwa l-ktieb tal-Ġenesi. Jurina l-ħażen stinat tagħna u frattant il-determinazzjoni tal-Alla illi iberikna. Iberikna minkejja l-fallimenti gravi tagħna. Il-barka li nirċuha bil-fidi. Hemm vers, jgħidilkom vers importanti, Bereshit u l-bqija.
fil-bidu għal semaw dak vers importanti ħafna, però vers importanti li l-Apostlu Pawlu jikkotaħ kemm il-darba fl-itri tiegħu. Isimgħuh. Meta darba Abram kien barra fit-tinda tiegħu u kien bil-lejl u Alla kelmu. U Abram kien inkwetat, għat ma għandix iben, kif se sseħħ il-weda tiegħek. U Alla qallu ħares lejn il-kwiekeb. Kapaċi toddhom? Daqshekk se jkun nislek. U Abram emmen lill-mulej u l-mulej kreditalu l-fidi tiegħu għal ġustifikazzjoni tiegħu. Alla jridna li nemnu l-weda tiegħu. Nemnu l-weda tiegħu. Jekk aħna immorru għan Ġesu, per eżempju, Ġesu jatina l-mistriħa r-ruħna, hija weda tremenda. Alla jridna li nonorawh billi nafdaw fil-weda tiegħu. Il-ktieb allura tal-Ġenesi jibda bil-ħajja, Alla li joħloq il-ħaj, Alla l-ħaj li joħloq il-ħajja. Alla li m'għandux bidu, jagħti bidu għal kull eżistenza. Jibda bil-ħajja u kif jispiċċa il-katavru ta' Giuseppi eduh f'Tebut fl-Eġittu. Full stop. Il-tibti bil-ħajja jispiċċa bil-mewt. It-tamiet, il-wedi li Alla tagħmel bidu jibqgħu imdendla. X'se jsir minnhom? Well, minn mbagħad il-ktieb tal-Esodu u l-bqija tal-Bibja. Imma hemmhekk għandna l-bidu. Il-bidu li għadu mhuwiex żviluppat, ovvjament, għadu mhux żviluppat. Il-Ġenes huwa l-mixtla. Tafu x'in il-mixtla? Meta bidwi jkun irid jagħmel il-karrotti l-ewwel jagħmel biċċa erja żgħira, wadda piż-żerja hemmhekk mbagħad jibdew jikbru jibda jaqlaħħom u jħawwilhom sewwa fil-bqija tal-għala. Dik l-mixtla. Fejn għandna l-ewwel ħiel infissra mbagħad fil-bqija tal-Bibja. Biex nifhmu l-Bibja kollha kemm hi, antikom ċavetta. Użommu qudiem għajnejkom. Ħolqien, waqa' fid-dwa, ħolqien ġdid. Dik hija l-plott tal-Bibja kollha. Alla li fil-bidu ħalaq is-sema u l-art, ħalaq lilna, waqajna, ġifieri rribellajna kontrih u allura issa dal-kaos u dal-disgwit kollu li nesperjenzaw tul ħajjitna kollha, però Alla issa mhux biss weda l-fidwa fil-Ġenesi weda. Immissa fil-milja ta' żmien, meta waslet il-milja ta' żmien Alla bat libnu wieħed mara li sar taħt il-liġi biex jifdi lil dawk taħt il-liġi. Biex aħna nsiru li adottivi. Il-fidwa saħħet. U għedin nistennew il-ħolqien ġdid. Il-ħolqien ġdid li l-profeti iħabbruh u Ġwan jiddeskrivih meta Ġerusalem il-ġdida, Ġerusalem qaddisa tinżel mis-sema mingħand Alla. Darba Ġesu fl-argumenti tiegħu mal-Lut ta' żmienu, ovvjament kienu qegħdin jirreżistuh u mhumiex qegħdin jaċċettaw li huwa l-Messija. U qalulu aħna dixxipli ta' Mosè. U għalilhom kieku intom dixxipli ta' Mosè, kontu temnu fija. Għax Mosè kiteb dwari. Mosè kiteb dwari. U allura jiena ngħid fil-ktieb tal-Ġenesi fejn jissemma b'xi mod jew ieħor direttament jew indirettament Ġesu Kristu. Jissemma. Jissemma illi l-ewwel fil-bidunet u Alla qal Alla ħalaq bil-kelma tiegħu. Imma mbagħad jerġa' jissemma bħala iż-żerrija tal-mara. Iż-żerrija tal-mara li kellha kellu jisħaq ras is-serb. Dak li ħansejħu il-proto-evanġelju. Il-Vanġelu fil-bidu tiegħu, l-ewwel tħabbira tal-Evanġelju. Lill-ewwel żewġ min-nies fuq l-art. U hekku il-serb issa huwa megħlub, Kolossin 2 jgħidilna li Ġesu wara li żar mal-ħakkiema u l-awtoritajiet għamel spettaklu pubbliku bihom billi trionfa fuqhom bis-salib. Ir-rebbieħ Ġesu Kristu ta' bilħaq wetta il-weda tal-Alla. Hekk li dawk li huma assoċjati ma' Ġesu issa, dawk li huma f'unjoni miegħu bil-fidi huma rebbieħa miegħu. Huma rebbieħa miegħu. U jinħelsu mis-saħta ta' dil-art u mill-kastik tal-infern.
Difatti Pawlu jagħlaq il-litra lir-Rumani billi jgħid lill-insara ħutna f'Ruma u qed jgħid lilna wkoll. Walla taslim għad jisħaq lil Satana taħt saqajkom dal-waqt. Dal-waqt. Alla jisħaq ras is-serb. Mbagħad Ġesu nerġgħu narawh fis-sakrifiċċju li offra qabel, sakrifiċċju aċċettabbli. Għaliex? Għax kien sakrifiċċju tad-demm. Walla mill-bidu id-domanda sakrifiċċju tad-demm u għad-demm li jaħfer id-nubiet. Mhux id-demm ovvjament tal-brabat u l-gniedes u l-ħrief, u għad-demm tal-ħaruf tal-la danu li jnekki id-nubiet tad-dinja. Għandna dik l-istampa sabiħa, għandna l-istampa tal-arka. Kull min kien fl-arka, tmiem min-nies bil-bejjem magħhom, dawn għaddew mill-ilmijiet tad-dilluvju u nħelsu mill-ara. Il-bqija kienu mkaxkra f'dak il-katastrofi. L-arka tissimbolizza lil Ġesu u s-salvazzjoni tiegħu. Imbagħad kemm il-darba jissemma nisel Abraham li ċertament jirreferi għal Lut li ħarġu minn Abraham. Però ċertament Galatin 3 l-Apostlu Pawlu jgħidilna li n-nisel ta' Abraham fl-aħħar mill-aħħar huwa Ġesu Kristu. Izrael il-ġdid. Jissemma wkoll Melkisedek wara li Abraham forma armata ċkejkna biex imur jeħles il-Lot u l-familtu għax serquhom u jeħlishom u jġibhom. Imbagħad joħroġ jiltaqa' miegħu Melkisedek li kien assis u sultan ta' Salem. U Melkisedek ibirku u Abraham jagħtih li xhur minn kollox, minn kull ma kellu. Hemmhekk naraw iva illi Melkisedek huwa stampa ta' Ġesu Kristu. Il-qassis u s-sultan tagħna. Tant litra lil-Lut tgħidilna illi Ġesu huwa kostitwit qassis għal dejjem, kompluha, skont l-ordni ta' Melkisedek. Skont l-ordni ta' Melkisedek. Naraw mbagħad l-Ġesu għal darba oħra f'Ġenesi 22 meta Abraham għabat l-libnu Izak, nikkalkol kellu xi 17 sena, u għallu ħamurru nofru sakrifiċċju. U Izak u mawtilejn il-muntanja għallu għanna il-nar u għanna s-sikkina fejnu l-annima ta' sakrifiċċju. U Abraham għallu għalla nifsu jiprovdi il-ħaruf ta' sakrifiċċju. Għalla nifsu. U għalek Abraham semma l-post Jahwe Jireh. Il-mulej għat jiprovdi. Dawn in-nies li jgħixu bit-tama, kienu daħarsu l-qudiem jantiċipaw il-miġġa tal-Messija. Imbagħad għandna wkoll l-istorja meta Ġakob kellu jaħrab minħabba ħuh għax ħuh kien ħajotlu. Ommu qalt waħrab, mur Anzjuk. Vjaġġ ta' ma nafx kemm il-mitmil, ġifieri, bil-mixi. U fix-xari Ġakob qabad ġebla biex juża bħala mħadda u rat. U kellu ħolma u f'dil ħolma ra sullam. Bl-Ebrajk. Sellum. Blanġli talla tilejnu niżlin fuq dan is-sellum. U meta Ġakob stembaħ, skanta, nixxef qal ma kontx naf illi kien għawalla f'dan il-post. U danu bib il-ġenna qal. Danu bib il-ġenna. Dik il-ħolma stramba ikolli ngħid. Ġesu jirreferi għalija fi Ġwanni 51 meta lil Natanael li jgħidlu tassew ngħidilkom qatt taraw is-sema miftuħ u l-anġli talla tilejnu niżlin fuq is-sullam fuq bin il-bniedem. Issa llum li ra Ġakob li jaqgħad l-art mas-sema. Kif nistgħu aħna nilħqu lil Alla u nidru qudiemu preżentabbli dak is-sullam li huwa Ġesu Kristu. Ġesu Kristu. L-anġli talla tilejn u neżlin fuq bin il-bniedem il-medjatur. Il-bejjien li Alla kellu jatina appuntu għal barka tagħna. Imbagħad ovvjament il-Ġesu naraw ukoll fl-istorja ta' Ġuseppi. Ħafna xebħ. Xiġri l-Ġuseppi jiġri l-istess lil-Ġesu. Tradut, mibjuħ, ibati, intortament. U finalment huwa eżaltat. Eżaltat bħala l-Prim Ministru. Huwa s-salvatur ta' familtu. Bħalma Ġesu isalva lin-nies kollha.
Dawn ma kollha prekursuri ħanajdu hekk, nies jew avvenimenti jew oġġetti illi qed ikellmuna dwar Ġesu qabel ma Ġesu der fostna. Hemm ukoll il-profezija ta' Ġakob. Ġakob meta xjaħu kien jaf li ħajmut, sejjaħ lil-uliedu 12 biex jagħtihom il-barka tiegħu. Mill-kbir sa żgħir, meta wasal fuq ir-raba' wieħed Ġuda fuq is-sodda tal-mewt, Ġakob jgħidlu hekk ara. Ix-xettru, tafu x'inhu xettru, dak il-bastun li jżomm ir-re bħala simbolu tal-poter tiegħu. Ix-xettru ma jitlaqx minn Ġuda, lanqas il-ħatar tal-mexxej minn bejn saqajh sakemm jiġi Xilo u għalih se tkun l-ubbidjenza tal-popli. Xi profezija din? Ġakob għandu familja ċkejkna dak in-nar. ċkejkna, 4 minn nies, ftit nies. U qed jgħid illi minn Ġuda għad joħroġ sultan u l-ġnus kollha ħjobduh. Kif jista' jkun sempliċi bniedem jgħid profezija bħal dik li aħna nafu kemm vera llum il-ġurnata. Għax Ġesu qed isalta fuq il-ġnus u s-saltna tiegħu se tibqa' tinfirex. U tinfirex. Sakemm id-dinja kollha tkun taf il-mulej bħalma l-ilmijiet jgħattu l-ibra. Dak ix-xettru ma jitlaqx minn Ġuda sakemm jiġi Xilo. Mhux Shiloh kif jgħidu bl-Ingliżi, Xilo. Tissemma biss hawnhekk fil-Bibja kollha. Xilo. Li probabbilment tfisser ta' minu. Sakemm jiġi ta' minu. Ġakob ma kienx jaf x'ismu, aħna nafu x'ismu. Ġesu bin Marija min Nazaret. Dak huwa Xilo. Illi attwalment huwa s-sultan illi bih il-barka tkun restaurata lid-dinja kollha. Ġakob u jagħti dawn il-barkiet lill-uliedu l-aħħar tal-tibnet qegħdin ngħidu. Bħal kieku jieħu nnifs u lill-Alla jgħidlu nistenna s-salvazzjoni tiegħek o Jaħwe. Nistenna s-salvazzjoni tiegħek o Jaħwe. Ġakob illi kien jaf kemm żbalja u kemm gerfex u kemm ħawwat. Nistenna s-salvazzjoni tiegħek. O Jaħwe, s-salvazzjoni ġiet kellhom jgħaddu ħafna sekli qabel ma l-anġlu mbagħad id-derriġa l-Ġuseppi semmi Ġesu. Għax hu se jsalva il-poplu tiegħu minn dnubietom. Illum ħarsu lura u ngħidu ferrieħa bħal Simon fit-tempju. Għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek. Dik is-salvazzjoni li Alla wieħed mill-bidunet, Bereshit barra Elohim fil-bidunet. Dik is-salvazzjoni issa nafu x'inhi, nafu mijatilna, nafu għand minn għandna nmorru. Għand Sidna Ġesu Kristu. Alla li pjana l-fidwa, ippjana mill-eternità, Alla ma ħasax meta Adamu u Eva waqgħu fid-dnub. Alla jaf kollox. Dak huwa l-pjan misterjuż tiegħu. Alla pjana l-fidwa tagħna bdija fil-Ġenesi, ftakru Ġenesi tfisser bidu, esibija fis-sakrifiċċji fi żmien il-patt il-qadim, ħabbara ripetutament permezz tal-profeti. Eżajja pereżempju jgħid illi aħna l-kol bħannaċ intlifna kulħadd sejra għal triqtu. Imma l-mulej tafa' fuqu u aħna nafu li fuq Ġesu, il-ħażen tagħna l-koll. Profeti kemm il-darba ħabbru dis-salvazzjoni. Imbagħad finalment wettaqa fi bnu fuq is-salib, illum qed tixxandar mad-dinja kollha, laħqet lilna wkoll, rodduha il-mulej u għad tkun ipperfezzjonata meta Sidna Ġesu jidher għat-tieni darba. Amen.